Il-gvern mandux ideja kem bi preċis ġow affetwati ħaddiema li tkeċew mis settur ta' servizzi finanzjarji kaġun tal-krizi prezenti. Tanwara wara segretarju parlamentari għas servizzi finanzjarji u l-ekonomija digitali Clayton Bartolo naqas mill-li domanda diretta minn Net News għat konferenza tal-ahbarijiet. Numru preċis jek joġbok ta' kem ġow affetwati ħaddiema il-li tkeċew mis servizzi finanzjarji fl-ħarġemat. Grazie għafna numru preċis ma għanniġ. Clayton Bartolo sostna s-settur tal-gaming għadu iħed b-saħtu minn l-krizi pandemika li laqtet li l-pajizna. Il-verita i li fl-ħar ġemat fid fidder kif numru ta' impiegati propju minn dan is settur itħabtu wċom ma' sensi. Fos oħrajn il-kumpanija tal-gaming Kindred Group illi li għanda licenzja sabiċtopera f-Malta ser twaqqaf l-impieg ta' 75 mill ħaddima taħħa tkaċċijiet illi affetwaw anke numru ta' ħaddiema Maltin. Waqt li kienet qed tiġi indirizzata il-medja ġi illi li fil li illi aktar minn 50 tal-Maltin qed jagħmlu online u ma' 17 fil biss besta negozji lokali li huma prezenti fuq il-pjattaformi diġitali. F'konferenza tal-aħbarijiet separata, il-Ministru għal-Familja Michael Falzone ammettalli li f'pajjiżna hawn nies illi sissa għadhom ma ntlaqtux mill-għajnuna finanzjarja tal-Gvern. Veru ikkunem uħrajn il-forsi mux etni l-ħuħom jow mux etni l-ħuħom bizet. Jek ikkunem zviluppi uħrajn, profeta biex najt xsejġri. Dan kollu, ifisser il-li sissa tal-ebda serħan il-moħħ għal diversi familji maltin u għawċina, fostom, għaddima li n-sabu friskiu li jitilfu xolom, pensionanti li għara li ġew sforzati forzati uħorġu jahdmu għax ma b'dowx il mal ħaja, janf jitilfu U studenti illi ma natawx l finanzjarja sempliċement għaliex idaħħlu xi ħaġa żejda mill-istipendju.